Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li hu miġjub lilkom minn Renault Malta, Banderas, the icon for hair, Amrita Foot Care and Wellness Center. The Icon, the new fragrance by Banderas. Terry Muscat, Terry ta' Bormla, Zija Titi, kulħadd jafek. U naħseb kemilek fil-public eye, kif ngħidu bl-Ingliż, naħseb kulħadd jaf il-ġid li inti tagħmel man-nies. Però forsi mhux kulħadd jaf meta jiena ltqajt miegħek u għamilna xi 3 sigħat nitkellmu, jiena tallimt kemm inti persuna li għaddejt minn ħafna affarijiet li inti bdejt irrakkontahom li qishom xejn mhu xejn. Però jiena kull darba li bdejt tgħidli xi ħaġa bdejt ngħid mhux normali l-affarijiet li għaddejt minnhom. Għamilt sa 13 sena tgħix man-nanna. Għalfej. L-ewwel xogħol qabel ma nibda rrid ningrazzjakom tal-istedina. Min qalbna. Ningrazzjakom kollha ħafna, grazzi u ningrazzja lilek. Iva, dik kienet esperjenza li jiena kif jiena domt 13 sena ngħix man-nanna, iva. Għalfejn, mhux mommok u ma' missierek. Għax dak il-żmien meta inti tgħid tmur 51 sena ilu, kienu mudbatija, mux għax il-lum mawx taħx, il-lum għar minn naħseb. Kiena familja kbira ommi dak iż-żmien, u nanna dejjem xtaqet li tuħu li naħseb biex rabbini. U jina, tgħidli kif aċċettajt baby kont u ta' twelid. Jiġifieri minn ta' twelid, mamma. Ta' twelid, mort inti ngħix man-nanna. kont towmija. Towmija, u salvajtina u li ħormit. Qed tifhem. U ma qatt ma rid ngħix mal-familjina, dejjem rid ngħix waħdi. Anke meta kont man-nanna, ma kontx inħossni komda li qed taħt saqaf ma' xi ħadd. Għalfej. Għax jiena bniedma li jekk jiena kont naf għal xi xmixja dik it-triq, ma rrid indejq il-ħadd. Meta tajt għal xi xmixja din it-triq għax inti Għax kont jiena persuna taf. transgender. Transgender kont taf Kont minn fina li ħanibqa' il-ħajja tiegħi kemm kienet jibsa ħafna kif tkellimt miegħek. Rrid kelli triq jibsa ħafna jibsa li imma sal-lum wasalt fejn xtaqtina għalkemm batejt ħafna u ma rridx indejjaq nista' madwari li jiena kif jiena għax qatt ma ċċettaw. Ta' 15-il sena mortejx waħdek. Iva, kif qedtlek? Jiena naħseb naħseb fit-tifel tiegħi li għandu 12 sena u nibda ngħid 3 snin jgħix waħdu. Kif irnexxielek? Innexxielu ma nnexxielix għax meta kelli 15 għex fil-faqar ħafna li qas kelli sodda li nirringrazzja li ta' taħti għax kont ħadixtik mamar kien hemm sit u mort ngħix ġo flett it-tielet wieħed. U kelli dixtik mama, kelli kutra u kont ngħix waħdi. Wow. Għax kif qedtlek ma rrid indejjaq il-ħadd madwari u għaddi sal-lum li ma rrid il-ħadd madwari. U għammok u missirek? Għammi u missiri mejtin il-papa jala 18 fi frar u għammi ħatala 5 snin fi frar għax l-istess xar, temno bodu ix-xar ta' frar. U kelli storja xokkanti għalija personali li għaddejt minna frar u koll. Wara l-funeral għazat ta' missiri. Fil-funeral ta' dadi, dimettilekx, fil-funeral ta' dadi, ħadni ċimiterju, ħandi fnuħ u wara ħadd l-ommi biex kif tgħidu tuħu kafe. U aħna u sejrin, rrid noħodha buġibba jiena, konna jiena u l-partner tiegħi, ommi u t-tifla ta' oħti. Kif wasanna ħdej l-lukanda ta' aħna u sejrin kważi baħariċċa, aħna u buġibba, tiġi karozza u taqsamna. Immaġina li ommi spiċċat wiċċa l-fuq, jiena u spiċċajt b'dik tal-karozza rasi maqsuma, qed ngħidlek, it-tifla l-istess, tal-biża. Immaġina funeral u fil-tħin kena dak l-accident.
Walek nobodu frar, u nibża minnu ħafna. Xar qasir u vera qasir. Meta kontejx waħdek, inti, fin minnhom mort lura d-dar u sa saqaf. Dik kienet il-festa ta' Bolmla, kodadni nirranġa l-flett, kodadni nirranġaħ. L-estate ferħana ħafna li l-estate ix-xawer, għamilt is-suffett, kienet il-festa ta' Bolmla niftakar, ħriġnejn u jina u ħbib tiegħi u fil-għaxija kolli ċajtina tlajna id-dar. U kif taħt il-bib tal-Emilju insib kwantità ta' ilma. U tħalt u ninsib il-kamra tal-banju, ix-xawer, is-saqaf mwaqqa. U kont għadek tamma. Kont għadni il-lesti bl-irqa u bil-ċeramika li l-Emilju b'kollu, xeħe. Mbagħad niftakar kont ġibt perit, plikaj biex forsi jibidlu l-post u hekk għaxina u batejt naqra, u bqaj f'danger kważi kif tkellimt miegħek ftit ħin żmien li ma stajtx insib għajnuna biex ninkwesta post tal-gvern. Kif kont għamiltat li għamil sentejn oħra tgħix hemmhekk? Bil-biża. Bil-biża? Bil-biża. Kif? Għax il-kamra tal-bon kemm waqal is-saqaf fix-xawer, jiena kont ngħix f'kamra l-oħra. Issa dejjem tittarani nitla' fuq il-bejt kelli torrotta tal-biża kienet it-torrotta, imma jiena taf x'ngħid id-destin tal-bniedem. Dak nemmen bi ħafna. Id-destin seta' kien miegħi f'kom tal-ban fix-xawer insomma. U bqajt hemmhekk għax għajnuna ma nsibt ma ntħadd. U meta bdejt nikbi biex jiena forsi nsib post, ma sibt ma ntħadd, għajnuna ma ntħadd. Saħan sitra wasal dak iż-żmien il-moment fil-96 li jiena xtaqt post, kienu jweduni viva, u weduni post li jiena nuħu kamma tas-sodda waħda kamma tal-banju b'ċina, nkunu f'3. Jiena oħti u t-tifel. Jiena qatt ma ċċettajt li kolli oħti li tgħix miegħi m'għandi kontra xejta, kontra oħti li kontra tfal ta' ħuti. Imma immaġina kamma tas-sodda waħda, u jiena qatt marritu dal-post. U bqajt u bebbes rasi sannajti jgħid imbagħad għalkemm ħadd l-oħti miegħi xorta x'kelli par kondizzjoni nħu l-oħti miegħi, u mbagħad dak li ġara tawuli. Proset. Inti meta kont żgħira, però kellek ħafna pressjoni tas-soċjetà u ġieli u inti qatt li kont arus. Jiena meta kont żgħir kont namrat, għamilt żmien twil, ħadna l-engage. U kont tgħidilhom imma jiena kont ngħid kulħadd jiena gej u issa tgħidli ma' min kont arus. Mhux beladi, qed tara persuna gej. Isni Reġina, imma kellix il mossi li l-lum għandi, ħankun onesta. Imma jiena dejjem kont nibża ħafna mill-ġenituri. Kont nibża ħafna mill-ommi, minn missieri, għalkemm kont nagħmilha magħhom close, kont nibża ħafna minnhom, nirrispetthom ħafna. Xorta kont tibża. U bil-biża tagħhom jiena tħadd arus. U kif jiena ħadd l-engage, konna dabil, jiena oħti. Wow. U dejjem xtaqt li nkunu hekk bil-biża. Meta xtaqt li niżżewweġ fl-ewwel ta' Mejju, jiena ftit xhur qabel ħassart kollox. Mortant il-fader, għetlu fader, ma semmix il-post biex għax forsi kien ifrimni li l-ek imma kollu. Għetlu fader, għetlu jina jiddispeċin, għetlu jina nirremetti kull-jum li stonku tijaj tarrejtu li teħx ma mara għal-kem mux għetnordu frimkien, kanna kważi kollox lest li jina marriċ nizzawċ mara. Imma sana għamel fader, għalli fidejja. U bis-saħħati u bis-saħħata titi li kont norrija mill-lejsa zeta li xrajt la mara u l-affarijiet ordnajt il-friġis b'kollox, bis-saħħata titi li jiena ġejt ħafna għajnuna minn għanda. U mnalla kienu huma x'kikullhom naħseb kont ngħid fottejt familja. Għax kont iżżewweġ, kien ikollok it-tfal u kien ikollok titlaq. Kieku la stess kont ngħid isma' ngħid ħbib konna mija nibqu, is-separazzjoni ħnuħdu mill-għox jiena dak li jiena. Il-verità. Ja sabiħa ħafna però li sibt lajnuna. Għaddi sallu minħobba, il-verità. Imma li ksibt assis li jgħinek dawk iż-żminijiet. Dak iż-żminijiet. U dem eċċettawni u qatt ma kelli problema xina persuna gej immu niftaħ qalbi ma xi ħadd jgħidli nisma' naqbż lil barra mill-knisja li qatt. Proset. Però 20 mbagħad iddeċidejt tajt l-ommok u l-missierek. Dik kienet kellna parti l-ewwel tas-sena. Jina xtaqt ikolli partner miegħi, ħaniprova,
U fl-ewwel tas-sena jiena mort inħabbat fl-ofs il-lej. Kienu kollha d-dar il-familja tiegħi kollha. Ftaħt insomma ċempet il-qampina jiena u kif fetaħ il-bieb missieri qed lu rajdajin u tħanna. U kif ħajaqsmu kollox u hekk jiena rrid qed lu ma ħuti ngħidilkom xi ħaġa. Ħuti kienu jafu li jiena x'jiena. Qed lu part ngħidlek xi ħaġa ma qed lejna da il-partner tiegħi u l-pa taħħas ħażin mill-ewwel u qali u dan il-pa jisni fottejtilhom iċ-ċerimonja li kellna l-ewwel tas-sena vera dispeċini dikinhar li fottejt kollox jiena. Se ngħidik il-ġurnata u kellna nifqu. X'jiġifieri kellek tieqaf? Kelli nieqaf li jiena nerġa' mmur lura minn fejn ġejt. Għax l-attività li kienet tissir tal-ewwel tas-sena l-familja kollha waqfet għax missier taħħas ħażin. Tala fuq, tgħidli taħħas ħażin u wara tala fuq u ma ridniex li jkolli partner miegħi li jiena nkun ġodalu. U kif bqajtu relazzjoni tiegħek ma' momkom issierek? Mommi ma missieri domna ħafna li samutu l-pa fis-sodda nikbi ħafna jien miegħu ngħidu pa aħfilli. Aħfirlek ta' xiex? Qassina stess ma naf. Ngħidu aħjar għandek gay milli għandek xi ħaġa ta' barra minn hawn. Kien jgħidli għandi xi ħaġa ta' barra minn hawn milli għandi gay. Kif kont tħossu? Qassina stess għax anke ngħid lilek issa ngħid ma kemm kont kera dak iż-żmien li jiena persuna gay x'inhi ħażina. Ma nafx, ankun onesta miegħek ma nafx. Ma kien hemm xejn ħażin. Ija, ma tajt fastidu l-ħadd imma l-pa ma kienx iniżżinni li saħansitra darba konna ximkien ġo post, ġiblu lager, ramih, u għalla samih dejja għalla t-dejjaqni. Kif tossok dak u vera kbejt mortan tommi nikbi u ġellitto. U vera dispeċini l-amirdi u kol li ġellitto. Għax il-mami mbagħad jisab dit tidrani ftit li kajt id-dejja ommi ħankun onesta li jiena naqra ħamalla. Jiena fuq tiegħi u nħobb nider. Il-verità, idu li kif jista' jkun dak 52 għastider u għaddejt minn tempa ta' kera jien ħafna għaddejt ma' meta ngħidlek kont se nagħmel suicide, dimettilek. Għax kont inħobb wieħed u għamilt żmien twil miegħu kif qedtlek dak żmien twil. U meta 15 sena? 15 u nofs eżatt. U meta tredini jiena ħassejt in-nuqqas tiegħu ħafna kemm weġġani. U kont sammu l-aħħar tal-da xejdulu tħaddingli biex naqbis bil-korza b'kollox. U l-lum il-ġurnata tal-lint. X'waqfek dakinhar? Xi ħadd kif se nsejt tal-karozza ġie warajja għalli ter ejja lura. F'sekonda, minuta kollox dlama sawda. U ma nafx il-ħajja tagħna hija kera wisq. Meta tkun bliedem bħali li nħaf nħobb ħafna. Tifhem, u insensittiva ħafna. Inti transgender, taħseb li l-ħajja ta' transgender hija iktar diffiċli minn ħajja ta' gay? Iva, mela. Għax inti meta tkun persuna transgender, inti ma tkun l-istess bħal gay, għax inti gay jista' jkun l-istess raġel u raġel. Meta inti tkun persuna transgender, inti għalija mara, irrid nilbes ta' mara, jien ma ħossniex komdu bil-qarzit. Issa ġejta u ekkorri bl-slex. Jien mhux is-soltu tiegħi mhux x'imkien. Irrid inġib naddatta ruħi kif jiena xejra x'imkien. Mhux hekk. Imma meta inti tkun persuna trans kif qedtlek, ommi kienet iddejjaqgħu missieri li jiena nkun ħamalla. Issa ħamalla fis-sex pereżempju nħobb nilbes ħafna qasir u hekk. Issa persuna gay ħajlbislek raġel ikun gay l-istess. Hemm differenza kbira anke lajn. Saw trans politi ħafna. Jiena dejjem itgħallim. Però xorta huwa stigma fuq transgender. Iva, per eżempju, għalkemm il-maġġoranza llum forsi talmet naqra, xorta għaw dawk li telgħin iweġġaw il-ħadd ieħor bħali. Per eżempju, jiena ma nistax imur ma' xi ħadd inkun mixja fit-triq għax ikun ma' xi ħadd ieħor huwa imma dalli li personali meta daġi miegħi, kont miegħu. Dik vera ddejjaqni. Ġifieri inti tgħid li hawn irġiel li inti kont intima magħhom li mbagħad jgħajruk għax ikunu maħbib jgħajruk. Jekk m'għandix imur ma' persuna transgender.
Dik id-dejjaqni ħafna. Din għaliti li wkoll persuna transgender oħra u batit li wkoll screenshots ta' messaġġi li ħalli fil-status tagħha u tgħidli dan jiena kont intima miegħu. Per eżempju, jiena ħasnu dik il-messaġġi li għandina wkoll li l-istess persuna li jiena għadni nħobbu sal-lum dal-persuna, imma t-terturi li ħajti li ġabili ħafna għalla ħas ma konġ b'saħħti biżejjed, għax iku mhux qiegħda qudiemek illum, ku ma konġ b'saħħti biżejjed. Għax li mħabba bej persuna transgender għal persuna normali hija naħseb għar minn mara r-raġel. Tgħidu mhux l-istess? Iva. Interessanti. Imma hemm differenza kbira. Għax kif qedtlek naf inħobb ħafna jien. U bad sensittiva ħafna f'kelma nħolliha mix-xejni. Per eżempju nistgħu qegħdin hekk kif jiena u inti qegħdin nitkellmu, qed li kelma batu tlaqtlek il-barra. Għax jiena sensittiva ħafna. Tuħu għalik. Ħafna, u minja diħat mi jemmina, għax rawni fuq tija ju hekk. Jiena naħseb li inti fuq tijak, però hija wkoll il-maskla li inti tilbes biex tipproteġi lilek innifsek għax tant lajt int xi ħadd irid jaqbeż għalik. Ma jiena dejjem rrid f'ħajti. Jekk jiena għaddejja minn mertempata kbira, il-persuna ta' madwari ma rridx norihom minn xi għaddejja. Biex tipproteġġihom. Irrid jiena inferraħ in-nisa madwar alla volja forsi ma jieħdux pjaċir għax jiena dan nitħaq alla volja nkun għaddejja minn xi għaddejja. Imma l-Terry min jipproteġiha? Jiena ngħid hemm Alla fis-sema. Jien hekk magħmula. Hemm il-mulej biex għax inqaddisa ta' imma hemm Alla jiena qatt ma mort inħabba dbieb għalija personali. Għan-nies imma Issa nitkellmu. Imma li personali le, ma nagħmel qatt. Jiena missejt li qalbi ħafna wkoll meta qatt li għax hekk nista' nibda nimmaġinaw u nixtieq li forsi min qed jismana li huwa ġenitur. Jiena kif qed lilek ukoll. Jiena kull familja li għandha tfal illum u tilajn tittifhem il-weġa tat-tifel li jgħidlek ma jiena aktar xi ħankun gej. Ma, jina hekk u hekk. Iżnu araħ dak it-tifel u għanqu miegħek għajlu għaliex le. Jekk tħossok li inti gay, għaliex m'għandix inħobbok. Mhux dak il-ħaġa li naf stejjer kbar jiena li jkollok persuna gay toqgħod tgħidu għax kelma kera pufta tajru bniedem u mbagħad tmur tixtri tiġi middaq mix-xirja u sibu mgħallaq. Jagħmel suicide dan il-bniedem għax il-ġenitur għalhekk qedlek jiena jibsa. Rrid imur ngħix waħdi. Għax mill-esperjenza li għaddejt jiena għamiltha ma' ħafna nies. Ikellmuna ħafna nies u nagħti pariri n-nies biex jiena ta' barra minn awta minna xejn. L-esperjenzi tiegħek. L-esperjenza tiegħek. Jiena nixtieq il-ġenituri iva jifmu illu lidhom tifla u tifel. Illum hawn ħafna li tilajn nemmen bija di iva li għattasa li żmien li żwieġ jispiċċa. Din nemmina jien. Għalfejn jispiċċa? Għax illum hawn ħafna ħeżen. Ħafna, pereżempju anke dal-Facebook illum. Għalija kemm hu tepu ħażin. Jien mingħajru ma noqgħodx. Tiġa rajna tibdil kbir fil-żwiġijiet u fir-relazzjonijiet, ġifieri. Pereżempju illum hawn ħafna il-bota l-qaddisi jiena dejjem irrid il xi ħadd miegħi żiemel, ma rridx sorja se nitkellem hekk, xi ħadd qaddis miegħi. Għax beżżani wisdik. Bniedem li juri wiċċu li qaddis? Li qaddis, iva. Tippreferi xi ħadd li jurik x'inhu? Iva, jiena rrid li tkun sinċir miegħi. L-autenticità. Jiena bniedma open. Jiena kinti għandek raġel ħellu ħanejdlek fuċċek u waqfek jiena. Jekk għandek bniedem ma mhux it-tip tiegħek ħanejdlek ukoll. Jiena raġel, issa tgħidli forsi tgħidli ġo għalli bek, jiġi għandi blafja minn ixħelu, ma għandi karattru sabini naħseb li raġel bniġbi wara. Raġel jien tantax, ma niddeqx ngħidha di. Di ma niddeqx ngħidha. Però inti taqtli li wara di relazzjoni li kellek ta' 15-il sena ma tridx relazzjoni oħra. La ħares, għalkemm għaddejt minn issa ta' Kamili, ftit xurilu. Imma relazzjoni oħra. Kważi ftit, imma li jgħix miegħi bniedem illum ma rridux. Le, għax li għaddejt ma' 15 sena ma nagħmelix ta'. Għax illum ħanejdlek kif qedtilek hemm differenza kbira bejn l-istess sess meta jkollok raġel bunċ. Għax di ħadd ma jifhim għadi, di veri ħadd ma jifhim għadi.
li jiena persuna trans, jekk naħmu l-maraġel, jgħidu l-ek dak gay. Le, ta' għalek ħadd ma jifhimha di naħseb inti ġiri kellek intervisti ma' persuni transgender ġiri narak u ningrazzjak li tagħtina wisa ħafna u l-leħen. Jekk jiena ħammu l-maraġel, jiena ma rridx raġel gay miegħi. Jiena rrid raġel bunċ. Butch. Mela Butch ikun raġel maskili ħafna, ha? Issa maskili. Maskili ħafna. M'għadux maskolat l Le, maskili, mhux minn muskolat. Jina, anka per eżempju, bniedem bit-toppura, bniedem bil-handbag, irridu raġel ta' qattan ta' bezzani. Da korrajt. Raġel. Et tifmu l-punt, issa biex persuna transgender, issa persuna ek, hija jibsa ħafna, għal-kemm ma tantx għandna u Malta ħafna transgender, għax toddon fuq subaj, kemm hawn Malta 16 persuna, jekk hawn 16 ta' ibsa. Jina naf persuni transgender għandhom partner magħhom differenti, dik ma nagħmel qatt. Jina rrid raġel ta' qattani u ta' bezzani. Per eżempju, jina li kelli miegħi dal-aħħar għaddejt storja kera. U għattilek. Qed tifhem ma m'hemmx tagħmel. Inti għamil żmien għaddejt minn sitwazzjoni fejn vera laqas kellek flus għad-dawl u l-ilma. Di tajba wkoll. Kellek faqar. Mela, jiena għamilt mill-87 minn Mejju tal-87 san 96 kont naħdem l-iskola ta' Bolmla. Kont naħdem Purtinara. Kont l-iskola ta' Bolmla, kont raħa ġdid, kont ħarqolmi, kont jisni nagħmel minn hemm u minn hawn. Xi ħafna l-indafa jekk nara xi ħaġa li mhux qed toġobni ngħidu Ministru batni f'dik l-iskola, ħanqaxxara mbagħad terġa' naħħini. U għamilt sa 96 naħdem ġol iskejjel. Is-inti sada konti ġa mbagħad dejt tilbes. Le, ma' xogħol tiegħi għalkemm jiena kont persuna trans, irrid inġib ruħi jekk jiena sejra xogħol, mhux ħammulek bid-dublet ix-xogħol għalkemm għandi kull dritt, ta' fimni imbasta iddettat il-dublet għalija, ma kontx ilbes dublet. Okay. Ekk dan ikdeb nistabhom jafu xadanejt, jem ġib rispett dawk it-tfal iż-żar innoċenti, għax jiena kont minn Ginder sa year 1, year 2, year 3, year 4. U fin-96 jiena kont għal-qalbi ma' tfal li għandi għażiż ħafna l-qalbi nħobbhom ħafna tfal, speċjalment il-bniet. U fin-96 kien hemm bidla fil-gvern. Jiena mort tax-xogħol, it-tnej issib saret l-elezzjoni, it-tnej Alfred Sant ħarġurament, it-tlieta mort tax-xogħol. Kont naħdem fuq l-iskola B ta' Bolmla. U għalli għandek transfer. Qed nikdeb. Kelli karta fejn ifferma li jiena għandi transfer. U jien pensi ma nafx naqra u nikteb dil-karta ma kontx naf x'inhi. Bad din il-karta mort għand il-Purtinara l-ħabiba tiegħi ma kienet taħdem miegħi tradixini qalbi. Qalt li b'dispjaċir kbir qalt li għandek transfer. Għalli daqshekk hawn inti. Jiena mort nitkellem dak il-ħin stess immaġina mela tnieħdu l-ġurament daw, it-tlieta mort il-Ministeru tal-ex-Ministru jekk jogħġbok tista' tfakkarna x'insejt. Jiena ma insejt x'ismu l-ex-Ministru llum m'għadux hemm. Everest Bartolo. Thank you. U kien hemm wieħed miegħu segretarju bdejt nikbi netlu smani jekk għandkom xi ħaġa ħażina li jiena għamilt xi ħaġa ħażina u nixtieq għall-iskola dak iż-żmien kollu. Għandkom kull dit tkeċċowni, ġibu li l-provi għalli għalli inti mhux tajjeb għall-iskola, inti persuna gay, għalli għandi di qudiemi ara. Għandi petizzjoni ta' 25 persuna li inti mhux tajjeb għal mat-tfal. Jiena fqajt nikbi nkun onesta magħkom għax jiena bniedma li qatt ma tajt fastidju tfal għall-ħares u qasma xbien. Għallhom m'hemmx tagħmel. Niftakar kien battalja Fader Colin fuq Super One. Għamil li intervista u vera kienet intoġboħt ħafna li saħansitra kienu marru jisaqsu n-nies live l-intervista n-nies ta' Bolmla biex jaraw jiena x'persuna jiena u kienet maġġoranza kbira riduni lura. Mbagħad jiena mort naħdem il-garax tal-gvern. Immaġina mill-iskola għal-garax tal-gvern tal-Malza. Mal-irġiel. Ħallik, imma tħossok komda, tħossok le, emmek il-bista mara, emmek kumbativa. Imma il-bista mara mux biex nider għaxina rrida ta' mara, għal-kem jina dak, biex forse ġej idejquni minnaw, għal-kem kumbat kont għal-qalba x'sawwa jgħidu, kull ġit ħudu b'deni jew kif jgħidu. Kull deni ħudu bġit. U għalli man tawallek, fil-98 kien hemm bidla. Kien hemm Luis Gallia
Qatt ma ninsija, Ministru tal-Edukazzjoni, u rrid nerġa' mmur. U jiena ma ċċettajtx imbagħad qatt. Għax jiena kamluli nejm ħażin fin-96 għalkemm kelli maġġoranza ta' voti fil-programm ta' Father Colin fuq Super One, u nirringrazzjahom minn qalbi daw in-nies għasib tajnuna kbira minn għandhom, jiena ma sax nerġa' nħammeċ il xi ħadd li pruvaw ħamġuni bih. U mort naħdem ma' Dr. Carmen Bonnici, il-Ministeru il-Belt tal-Ġustizzja. Sa 2012. Saqajkom għajjenin, muġuwajn u jridu s-sirħan, mela ejjew Amrita, il-post magħruf għal-kura tas-saqaj. Aħna nifhmu l-importanza tas-saħħa tas-saqajn. Nofru suletti u żraben magħmula biex itukom is-sapport u l-komdità li jixirqilkom. Is-suletti tagħna huma magħmula b'esperjenza, professjonalità u teknoloġija biex takkomoda s-sieq propju tiegħek u tindirizza l-problema speċifika tiegħek. Mela ejja ħantejbu l-kwalità tal-ħajja tagħna. Amrita għal saqajn b'saħħithom. Imbagħad. Da kulħadd mhijiex kif jgħiduha, iċċappas mal-pulizija, mhux għax kelli niċċappas mal-pulizija, imma jien ngħidu ċċappas mal-pulizija. U pattejt qares għalih. Hawnhekk iddispeċini ħafna. U ċċappas mal-pulizija għax rid tgħin. Nejn il-loħti. Issa, huma ma ġabuwix li nkelli l-provi li jiena ħanejn il-loħti, għax jiena qabel ma għamilt dan il-pass, jiena ħadd parir mill-pulizija li ħanagħmel dan il-pass. Mela immaġina, jiena l-ġimgħa mort id-depo tal-pulizija, tkellimt ma' uffiċjali tal-pulizija li jiena għandi persuna miegħi, tgħix miegħi, għandha problema ta' droga, oħti hija problema li ssipilla barmalla tmur tistaq ġoħwienet, di ma rittaqat, Alla ħares qatt li timradli, Alla ħares qatt li nsibuha mejta, u jiena ħankun onesta, iva xajti la gramma smek jiena. Imma jiena ma kienx il-parir kien li jiena jtuni rejt il-pulizija, jiena tlabtom li tihom il-gramma it-tnej kif ġew, tawni rejt, tajtilhom, jaqqas kien hemm gramma pojtejt, u għamlu xawbija. B'ġurament jiena ammettejt il-każ x'kien, oħti nġabret miegħi, għamle statement li huwa minnu li xrajtila jiena u lebda flus maħattila għax hemmhekk tiġi taffrikan ta' droga, jekk inti tagħti xi ħaġa u tagħti itik il-flus lura, inti dak taffrikan ta' droga x'bħejtilha droga. Imma jiena rid loħti kulħadd kien jaf. Imma meta jiena iżin daw l-affarijiet, meta jiena fuq ċuċata żgħira ħamġuni ħafna. Kemm weħilt? Meta kien hemm persuna ġabni fuq gazzetta raġel ta' 40 sena jispiċċa bil-kwantità ta' smek ta' kwaħaxixa affarijiet hekk da mhux minnu, jien ma ddejjaqx kif qed lilek. Jiena Sur Pisani, jiena nsemmiha għax m'għandix naħbi, meta Sur Pisani kiteb fuqi fuq l-orizzont, jiena mort infittxu l-Marsa. U għetlu. U weħir 22 xahar ħabs. Kważi sentej. Plus 1800 multa u plus 700 spejjeż tal-qorti. U plus li titlef il-ġob. U jiena appellajta. Għax edda mhux qed jimxu fejn miegħi, l-ewwel każ da mhux għax jiena qaddisa, nerġa' ngħid ammettejt, stajt ma ammettejt, stajt qed jiena dak huwa l-oġġett huwa tiegħi jiena nieħu l-imbarazz minna bniedem onesta. U għedt da ħadd mu perfett fid-dinja, kulħadd jiżbalja, u jiena iva. U wara ftit żmien li jiena kont wieqfa mix-xogħol imbagħad, kien hemm bidla. Ftit xhur wara kien hemm bidla fit-2013 u għettaw ġejja tiegħi. U vera. Jiena mort nirreġistra biex forsi li nqasnuhu naqra relief għal xejn. Mort għand ħafna ministri, għand Carmen Abela, Owen Bonnici u Andeo dak iż-żmien u għand Silvio Xkembri biex jippruvaw jgħinuni biex jiena nipprova insib ġob sakemm jiena għandu maddejja b'din bl-appell u kulħadd jgħidli li għandi kondotta maħmuġa. U meta jiena kellimt daw il-ministri kollha u segretarjat għattilhom kullinkwa persuna għandkom ittuha ċans għax naf ħafna nies bħalu għan minni qegħdin hemm għaliex lili le. U kont naf għaliex jiena le. U mbagħad wara ftit żmien, wara kważi 6 snin li jiena qas kelli xejn, immaġina ikollok post, kwantità ta' dejn, 20,000 dejn, 10,000 fuq dawlu l-ilma,
10,000 fuq il-kera. X'tiekol, lanqas x'niekol. Sa temmina minna din l-istorja jekk trid ma temminix. Lanqas ikolli biex nixtieq biex tkun ilma. U jien nerġa' ngħidlek qatt ma dort lill-familja tiegħi għalkemm sibt appoġġ kbir. Għalfejn? Għax ma tindiq il-ħadd. Għaddi sal-lum nerġa' ngħidilek. Inti fil-fatt għat li għax inti tiġbor għal ħafna nies. Issa ngħidilek u din nitkellmu. Oh! Però qatt ma dditlek f'moħħok biex tiġbor għalik. Issa ngħidilek din l-istorja. Sorry, forsi. Le, kompli. U jiena imbagħad meta nqata' li l-appell u wara 7 snin l-appell immaġina wara 7 snin li jiena ma ċapas mal-pulizija li jiena qatt ma kollhom problema tatni l-istess. 22 xahar. Il-ħabs. Il-ħabs. Jiena mort il-ħabs, għamiltom, tfajt mal-irġiel. Mela, ejja mmorru lura. Il-ħabs. Tawk iċ-ċans tażel jekk tmux il-ħabs tal-irġiel jew tan-nisa. Mill-sentenza tal-ħabs mill-appell fuq inqatat lis-sentenza u jiena nżilt biex imorru koldin bil-van. Kif ħassejtek dak il-ħin? Jiena kont naf, kont preparata għax inti bniedem jekk żbalja darba. Illum tisma' l-aħbarijiet kuljum jiena affissat fuq l-aħbarijiet, jien ma naf skola, tisma' l-aħbarijiet illum. Dak inqabad 7 kilos tal-aħbarat f'6 sekondi. Biex qed ngħid, ma interessanix imma ngħid ma kemm kont ħażina jien ma doffi li jiena ma baħħejt il-ħadd hekk u hekk l-oħtibi ma ħallija. U spiċċaj debituri diviġinejt. U qabel ma tħalt il-ħabs imma ġewwa fiċ-ċella kif daħluni l-ħabs laqgħuni fil-bib. Għalli Terry, għalli kont xinħunna f'ħafna nies, għalli taqli l-għażla tiegħek fejn tixtieq tmur. Għalli minn issa qabel ma tidħol ġewwa. Mhux hekk. Għalli ma n-nisa u mal-irġiel, qed lu qas misakkettili di. Qed lina mal-irġiel qiegħed immur. Qed lu mhux għax jiena persuna gay ħammur mal-irġiel biex forsi għax dik hija l-ewwel ħaġa li n-nies ħajgħu mhux ovvja titmur mal-irġiel u biex għalhekk qed ngħidlek għax ħafna nies. Anke pereżempju għaddek minn esperjenza kera wkoll hemm ġew li jkollok inti vista jiena nieżla biex nara l-ommi u l-missi biex nara l-ommi in-nisa tal-irġiel jiġġieldu magħhom għax hemm mara magħhom jaħsbu li ħadet tantom mu għattihomx tort. Ifhimni. In-nisa tal-priġunieri. Kif kienu jaraw li magħhom. Jiena kelli xahar twib Black Stations. Kont nilbes u sejħaluk tilbes dublet daqshekk ta' blislex u flokkek, insomma, imma immaġina raġel qed omru hemm ġew daw ħajħamġuk mhux se jgħidulek inti qed hemm għal ftit xhur qed tifhmu. U jiena mort mal-irġiel diviġinejt. Irid nirringrazzja il-Maġġur Ċali u d-diretturi oħra, id-direttur ta' dak iż-żmien u nies oħrajn li vera sibt appoġġ kbir minn għandhom u kien hemm persuni bħali transgender li kienu Division 4, Division 3 bħali qed tifhem imma kienu għal minni terġa' għax jiena riċipettu ma sarx indaħlu kont għadni nagħmel it-tieni sider. Sorry, għax ngħidlek hekk. Jien kont tiġi naqrejra żgħira ngħid dik persuna transgender u hemm 50 raġel magħha diviġin x'imkien ieħor. Qed tara l-qalċi ta' taħt imdendel biċċa qalċi ta' taħt. U jiena ma sax indaħħalhom daw. Meta jien kont qed imbagħad ħafna kont għadni nagħmel is-silikon it-tieni darba. Għalfejn ma sarx idaħħalhom? Jiena naf, ma nafx. Il-verità, ma nafx. Qed tifhem, imma sibt appoġġ kbir li l-fastidju ma sibt ma ntħadd. Fil-fatt. Mhux jiena biss, Ekkat li kemm irrispettaw. Mhux li biss. Priġunieri l-oħra. Mhux li biss, il-priġunieri li hemm ġewwa l-ħabs li hemm kważi meta kont hemmhekk kiena kważi kien hemm 650 persuna. Wow. Iktar barrani mill-Maltin. Imma fejn kont jiena Division 8, jien kont naħdem naħsel id-divisions, kont naħsel fejn jsir il-ħobs, kont naħsel id-depituri u hekk għax kont nuħu pjaċir innaddaf. Kont nqatt taħħar ġurnata nuħu pjaċir ħafna u fastidju ma tismax persuna wieħed tgħidli forsi għax lilek imma mal-ħadd ħariwa. Hemm jien xut lanqas persuna li kien hemm waħda barranija li qed titfil kulħadd xi ġimien u qatt ma rat fastidju, sorry, m'għandx ħadd immaġina qiegħed omrok miegħek. Ġabulkom ħafna rispett. Ħafna. Fil-fatt inti tgħidli l-esperjenza tiegħek fil-ħabs, esperjenza sabiħa. Jiena tafxet, jiena meta ħarix mill-ħabs, mbagħad id-direttur tal-ħabs batalija għalli Terry għalli jiena nara l-każ tiegħek xejn ta' barra minn hawn. Qedlu tikkuppa xejn, qedlu ħan applika l-Pero. Qedlu mela tal-li qed tgħidli applikajt għall-Pero u mill-ewwel u għamilt 5 xhur il-ħabs biss.
Jiena ma kontx naf ferħana wara 5 xhur li ħriġt. Laqas mort id-dar tek joġbok. Bqajt sejra għand il-Ministru kol minn Abela. Għetlu Ministru, għetlu ħaterġa tiegħu li lura x-xogħol, għetlu ma għamilt sena l-ħabs, għetlu li ġittik, għetlu sinti Ministru, għetlina xejn, għetlu li ġittik lek teħel sena ħabs u tagħmel sena u ġurnata l-ħabs, titlef il-ġob. Għalli ma tarax, ħantik il-ġob lura, kalmen u Abela, għatnejdlek minn kien. Għalli ma tarax għetlu għorrajt siħbina, thank you. Immaġina titħallas, imma l-immaġina, 7 snin, bla relief, ma nistax insib xogħol. Ħarix mill-ħabs, għandi pis ta' 1700 multa, 700 euro multa spes tal-qorti, irrid inħallasom. Ma nistax insib job, għalkemm mbagħad sib job xi ħadd sakemm jien għadhom bil-pero sibt għal-kbira insib job, imma immaġina jekk qed naqra xi ħaġa żgħira, irrid inħallas il-multi, irrid inħallas l-20,000 lira dejn 10,000 tad-dawlu l-ilma li kelli ta' 7 snin straight. Li darba minnhom mbagħad ma niddeqx ngħid ċempit fuq programm jekk tini il-permess inti taf. Jiena darba ċempit il-programm fuq Net 101 kien hemm David Take. U għetlu David għamil li pjaċir, imbikma, għetlu d-dajad bla dawn, għetlu jina għandim multa kbira, għetlu mandiġ mi fija ħallasa, għetlu għaddejem batija kbira. Kem konti l-ek bla dawn? Domt ħafna bla dawn. Għaxina konti ekkara, mbdeqx nejda di, u ma nishtiqx li ħatti uħor jaddi minna di, ma nishtiqx li jina kont, jek jina għandi 10,000 ma tijomx tort, il-taddaw ma ntjomx tort 10,000, jekk jina nħalla 1,000 euro biex itun id-dawl, ma karriġ biex nħarsi pagamenti l-ura. Ma ħeġa tawlek, biex tuk id-dawl, titħallas 400 tal-li tuk id-dawl. Għattifmu l-punt? Kont għaddim imbatija ħafna kera, imma ħalli kellhom l-grazza talla. Issa. U da David Take ġaballi l-flus miskin, kien hemm kumpaniji għajnuni, u sallu mal-grazza talla għandi dar li xtaqtina u għandi kollox. Jina li nħosni gburija ħafna li meta kont għaddej fil-kriżi jiena kif tkellimt miegħek 3 snin nofsilu fi żmien il-Covid. Jiena xtaqt il-batija li batejtina kont naf bid-dettalji mill-A sa Z x'sa jiġri ġo pajjiżna. U jiena saqsejtek kif kont taf din l-informazzjoni kollha? Li il-profs xalmejn u l-Ministru kellhom dettalji li kont nisfidhom minn kemm il-darba jgħidu l-verità man-nies sa jiġri ġo pajjiżna. Li kont niftaħ il-Facebook f'Rodu Kmieni, ammonti ta' nies kemm ħajkun bil-Covid u kemm mietu mill-ewwel. U jiena dħalt program live l-ewwel darba. Minn hemm bdejt. U jiena nagħmel live kien hemm persuna oħra tagħmel live. Għadha ngħidlek għall-Bell. U jiena di Bell mort nħabtila, għettila Bell, għettila jina irridek, għettila jina u inta ħankunu taġit għal Martino Lawċin. Għat li sana, musa tivvinta, għettila nipruvaw wieħed biss. Għettila ma morux tajjeb, nifqu. Għettila l-lejla, nilbes parrokka, flok, indaqona għanis, għettila kekku għek. U bdejna, nferħun nis u għet nejdlek, is-suċċess kbir li għamilna f'dan il-programm l-ewwel wieħed jingħu Bell kien is-Seġerat. U bqajna. U mbagħad tlabt jiena li dan il-programmi ħajkunu għal dawk in-nies li qegħdin ibatu. Il-weġġa tan-nies il-faqar li hawn ġo pajjiżna. Irrid tnejn in-nies. Alla fuq qed tnaddina lanqas kelli biex nieħu vodka tgħidli għadek kemm tgħidli inti llum ma jaqsok xejn, fimni. Li darba minnhom ma kellix li ftaħt il-bank, ma kellix la kafe u lanqas sokkor. Xej, bank void ta' barra minnaw. U jiena u Bella din nagħmlu programmi u jiena nħobb jekk naqla da irrid inġibu live jinek magħmula. U tlabt biex nikkwesta xilijiet biex nagħtuhom dawk in-nies. Mhux għalik. Mhux għalija, żgur mhux għalija biex ngħinu. Għalkemm il-bank jekk void. Ija. U jina xtaqt u dal-apper tiegħi beda jiġri u tabel ma' Marta kollha. U kulħadd ġej ħabtinna biex xiliet kbar.
Li darba minnhom kemm xatt għalli Madonna qas għandek bot kafe hu minn hemm. Li darba minnhom kwestajt minn kaxxi ilma biex intihom familja b'tliet tfal żgħar. Ħadtilhom it-tratt, talajtu Facebook, ingrazzjajt dal-persuna, dil-kumpanija, għattilha grazzi, nirringrazzjakom, li wieħed minnhom qalli daw 8 biex ittihom il xi ħadd li għandu 3 tfal li qed tgħidin inti. U daw it-tnejn għalik. Qedlu le għalli jekk se toħodhom, għalli ħanoħdu kollox, qedlu għori ta' noħodhom jien. U daw l-10 qbad għax jiena ma rridx nuża l-programm tiegħi biex nekwesta jiena, dawk id-kaxxi ilma li suppost ħadthom jiena, law ħadnihom aħna, ridna ntuhom il-minu batut vera. U dik illum għamlitni ħafna ġid. Naħseb għalkemm ikun hemm min maqdrek ta' xorta. ċerta. Dejjem ħajsibu xi maqdru n-nies. Illum il-ġurnata tgħin ħafna nies u konna din nitkellmu għatlek imma hawn faqar hawn Malta. Jiena kontetlek ftit żnielu 100% hawn 130,000 persuna fil-faqar. Li jidru 90,000 li jidru. Jiena l-biraħ tal-istorja il-bieraħ fil-għaxja tal-istorja. Raġel riqet il-Marsa. U nirringrazzja konsillier li mill-ewwel ħa interess kif l-paġna tiegħi u marru fuq il-post u dan il-persuna sabulu dak il-lej fejn jorqod. Għalkemm ikolli ħafna minnhom daw, pereżempju jiena qabel ma ġejtaw, kelli storja li ta' barra minn hawn għalija għax naf nħoss. Il-faqar li ġo pajjiżna illum, inti ma ikun ikollok familja b'3 tfal 450 law 500 fix-xahar titħallas il-fenix fejn toqgħod għax hawn nuqqas ta' housing. Meta jiena nagħmel ħafna kuntatti ma' Gardes tista' ssaqsih. Jiena insemmihom in-nies għax l-onestà. U ngħid ħafna kemm hawn postijiet vojta magħluqin għaliex għandhom jibqgħu magħluqin li huma tal-gvern. Qed tifhmu l-punt, jiena rrid ngħadik il-familja għalkemm batejt jiena x'naf x'inhu waħdi, għasab wara mara b'3 tfal, mara tifel wieħed, mara waħida. Qed tifhmu l-punt, hawn ħafna faqar, iva. Inti ma ikun kollok familja ta' 500 euro ħatgħaddi b'dix tfal, issa jgħidulek di tweġġani ħafna wkoll di tweġġani ħafna li ċemplulek ħafna nies jgħidulek teri tajniex irdik għal biex tagħmel xara, biex tagħmel dufreja darba fix-xahar ikollha. U jiena taf x'ngħid il-mara tad-dar kemm ilha taħdem. Għaliex darba fil-ġimgħa m'għandix tagħmel xara? Għaliex darba kull 3 ġimgħat m'għandix tagħmel dufreja dil-persuna tibqa' ħajjita kollha taħdem għall-familja u tbati u l-dak tagħha ma tistax tuħdu? Di tweġġani ħafna iva. Mhux kulħadd jifhimha u mhux kulħadd tal-istess fehma. Jiddispjaċik Terry li ma tallimt skola? Jiddispjaċini ħafna kif qed lilek ukoll għax dejjem kieku tallimt l-iskola llum xtaqt li kolli programm tiegħi biex ngħin in-nies imma. Mhux biex nidher jiena, biex ngħin in-nies biex nara daw 3 snin u nofs li nagħmel fuq Facebook għalkemm ikun hemm min jikkritikani għax nagħmel ħafna forsi ġid. Xtaqt li llum ngħid kemm jiena bela li ma tallimt fl-iskola. Iva. Għax kieku għandi l-iskola jiena, ix-xewqa li għandi jiena, innexxiet li jiena nkun persuna ma' xi ħadd biex ngħin li dawk in-nies batuti li llum qegħdin ibatu il-faqar. Iva. Ma jgħidu kif inhi. Qiegħda tgħin. Iva. Jiġifieri x-xewqa tiegħek. Ma partijiet minna, tixtieq tgħin iktar. Jiena dik dejjem ngħidha jekk hemm xi ħadd. Hawn stazzjonijiet ħafna ġo pajjiżna. Fimt, jiena nkun waħda li attiva ħafna tixtieq. Nisma' il-weġa tan-nies li jkunu sinċira, imma jien ma sax jiġi mara tgħidli m'għandix biex inħallas id-dawlu lil mata jiena, eżempju, ngħidu l-ora tħalli f'idejja, ħanna prova nirranġalek, imbagħad nkun naf li mhu vera xejn. Illum tallimt. Tagħmel ir-riċerka tiegħek. Pereżempju, għandi każ ili 3 xhur niċċekkja fuqu u qabel ma niċċekkja saw fuq jiena ma nistax noħorġu live.
Tkellimna wkoll jiena u inti suġġett sensittiv ħafna. Għandna ħafna barranin li qegħdin jaħdmu hawn Malta. Mela. U l-kelma da għax il-Maltin ma jridux jaħdmu. Taħseb li vera? Jiena għalija min jgħid li l-Maltin mhumiex kapaċi jaħdmu ġo pajjiżna dik hija daħ fil-wiċċ. Nkunu onesti, daħ fil-wiċċ. Qabel l-antik ma kienu nix ngħidu għadi. Noħon nix ngħiduha, jekk il-persuna tħarsu tajjeb, jekk il-bniedem Malti tħarsu tajjeb, hemm x'għalfejn tieħ l-eluf ta' tħarsu kemm suppost. Inti ma jistax ikun jiena u inti qegħdin nagħmlu l-istess job. Ejja ngħidu jiena Indjana u inti Maltija. Inti lek hemm 7 snin fejn taħdem u taħdem bis-7 euro s-sija illum il-ġurnata u għaġġabu lili bil-4 euro jien għandi każi fidejja. Għandi każi fidejja jaħdmu Smart City, Cleaners, 375 is-sija. U 10 jdiet nitkellem xejdula jiena tal-paga. Qed tifhem? L-slip. Kif jista' jkun il-Malti jaħdimlek għal 4 euro is-sija, għal 5 euro s-sija? Ħarsu sew il-Malti. Pereżempju qabel ma ġejta jien kelli storja. Storja li dejqitni. Li jkollok mara ta' 50 sena ilha taħdem purtinara, mara ta' xoldi u għalla biżli l-barra kumpanija mhux ħansemmi minni, mhux għax niddejja, mhux ħansemmi hawnhekk għax da mhux tiegħi ma fuq tejn li jgħidha biżli l-barra mbagħad maret l-għada iġġib l-affarijiet tagħha u ssib Indjan. Mbagħad niftaħru kemm il-Maltin qegħdin l-ewwel mad-dinja kollha mal-Ewropa kollha niftaħru għax il-ħaddim Malti u qed tikber di xejdula. Qed tikber mhux għalina. Ejja nkunu onesti, il-barrani li qegħdin naħdmu ġo pajjiżna ma jmwix iħallu frott għalina għax il-flus li jgħilha u imsieken ċuċati hawn min qed jaqla ħafna ta' ikollu ġob piebes li jaqla 50 kuljum għalija wkoll ftit li tkun bennej, imma dak li qed jaqla mhux qed iħalli hawnhekk tgħid li jaqla għax mill-50 euro li qed jaqla kuljum 35 minnhom ġiena bajne qitihom il-familja tagħhom. Fejn qegħdin imorru. Jiena jiskantawni biċċiet mill-aħbar li nisma' għax l-ekonomija qiegħda tikber għax ma nafx kemm qiegħda tikber vera bil-Maltin imma. Vera li ħadd ikkontesta għall-elezzjonijiet tal-Kunsill Lokali? Jiena għandi support kbir, ħankun onesta. Jiena kull xahar nagħmel survey fuq il-Facebook tiegħi kull xahar. Jekk ma jaqblux miegħi in-nies dak li ntella mhux minnu li qed nivvinta xi storja u l-maġġoranza dejjem tgħid iva. Issa, ix-xewqa tiegħi iva, għaliex le? Dalba il-Partit Laburista ridni. Dalba ridni il-Partit tal-Labor u mort. Qed tifhem. U llum il-ġurnata inħossni gburija li iva mhux se nħares lej partiti, it-tnejn mhux se nħares lejhom li noħroġ id-dipendenti għalija waħdi biex dejjem ettadi għalla volja min jien irrid inkun għaċ-ċittadini bol-Mliżi. L-ewwel bolmla, it-tieni bolmla, jiena kif taf inti awrejtek ix-xogħol li nagħmel. Dejjem l-istess kelma. Inħobb dak tiegħi iva, nħobbu l-bolm. Il-bolmla nħobba wisq nista' bolmla nħobbhom. Alla vola ġieli sib kritika ħafna mill-Bol-Mliżi, imma ma tihomx tor, dak kull inkwa bniedem, anglu manka xi ħadd jagħmillek xi ħaġa tajba u koll jaqra kritika sa wara jiena minna xejn, iva, xewqa kbira li jiena ngħid li għal xejn ta' nkun onesta. X'inti ma ikun ittelaq ma' seba' ma' wieħed u jiena. Qed tifhem, biġieli hemm 8 ibsa. Ma ħanipprova. Issa ħalli fidej il-Bol-Mliżi. Biex tagħmel il-ġid. U jafu kemm qed nagħmel ġid, m'għandix poter xejn, sa dam se nikkwesta xejn minnu, ifhimni, anzi iktar batija minn li qed imbati issa x'kulħadd ġej terja għandi bżonn bozza, terja għandi bżonn kulħadd ġej u naqdihom għax jiena naħdem mal-kunsill. U nħossni gburija ħafna li ngħin in-nies u nibqa' ngħinu. Jaqasek ma jiġri, jaqasek ma ninġabarx għandi vot wieħed biss. Nibqa' ngħinhom xorta. Proset Terry, grazzi ħafna tal-koda. Għadda l-ħin, sparixxa l-ħin, ħadd pjaċir ħafna nitkellem miegħek. L-aħħar messaġġ? Jiena qabel ma nagħla għal dal-boħra nirringrazzja lilek minn qalbi, nirringrazzja t-tim tiegħek kollu
Grazzi u grazzi tal-li tajtni leħen pala persuna transgender kif tawni oħrajn. Nirringrazzja tal-gwida li dejjem sibtom hemm minn qalbi, mhux għax dawta għax jiena kieku ngħidilkom. Imma nirringrazzjakom minn qalbi u nirringrazzjakom li tkomplu mixjin tagħtu leħen dak il-vera li m'għandux leħen. Grazzi ħafna. Jiena minn hawn nixtieq intik perfume. Grazzi lil Tajbix Perfumery, The Grazzi Icon, lilha. by Antonio Banderas. Grazzi. Grazzi ħafna Grazzi. Terry. Jalla kompli tagħmel il-ġid li qed tagħmel u jalla min kienet jismana, speċjalment ġenituri ta' tfal. Li m'għandix dubju il-messaġġ ħajasal u nixtieq minn Jaċċettawha qalbi. mhux U l-tfal. m'għandix dubju llum il-ġurnata. Jaċċettaw l-tfal tagħhom. Grazzi Terry. Grazzi lilek minn Grazzi. qalbi. U qabel nagħlaq nixtieq nirringrazzja lill-sponsors personali tiegħi, lil Garrick Hair Stylist bil-prodotti Kotril għal xari, lil Morgan għal libsa, Jennifer Demek għal makeup, Bedu Luxola Sasset. Għadkom kif segwejtu kellimni, il-podcast ta' gwida li jumiġju plilkom minn Renault Malta, Banderas, The Icon for Hair, Amrita Foot Care and Wellness Center,